B'investiment aktar minn 150,000 euro, il-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi inawgurat Childcare Center ġdid f'Ħażebbuġ. Dan iċ-ċentru tal-Gvern jagħmel parti mill-familja ta' 14 il-Childcare Center b'xejn li tmexxi l-Fondazzjoni fih dan il-Ministeru għall-Edukuazzjoni. Iċ-ċentru bl-isem Żmeraldi fetaħ il-bibien tiegħu ftit tal-ġimgħa ilu u diġed jilqa' fih madwar 15-il tifel u tifla bejn ftit xhur u 3 snin. Ma' News, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Servizzi Edukattivi Elena Borġ qalet li ċ-ċentru huwa mqassam f'diversi sezzjonijiet differenti, bla ewlieni jkun li tfal żgħar jitalmu jirrelataw ma' ħaddieħor u jesprimu l-ħiliet soċjali u edukattivi tagħhom. L-iktar ħaġa li jistgħu jitalmu tfal huwa kif jirrelataw ma' ħaddieħor. Jitalmu kemm jirrelataw mal-adulti li jkunu l-ħaddiema childcare assistants mal-coordinator kif ukoll ma' tfal tal-età tagħhom jew inkella età fil-viċin tagħhom. Tifel ta' 3 snin pereżempju ħajara kif jirrelataw ukoll tfal iżgħar minnu u babies u hemmhekk jitalmu iktar skills ta' communication, iktar skills biex ikunu jistgħu jinteraktjaw għadha pitada fl-iskola formali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukuazzjoni Evarist Bartolo qal li l-Gvern qed jinvesti flus kbar sabiex il-ġenituri, l-aktar l-ommijiet, ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Aħna nikkalkulaw li bħalissa hemm madwar 6,000 tifel u tifla li qed igawdu minn dawn iċ-ċentri, qed imorru f'dawn iċ-ċentri u n-nefqa tiela għal 20 miljun. Konna bdejna biftit aktar minn 4 miljuni u issa telet għal 20 miljun. Il-Ministru Bartolo temm jgħid li din is-sistema qed tolqod żewġ safar b'ġebla waħda għax qed tħalli lill-familji Maltin aktar flus fil-but, kif ukoll qed tgħin li tfal jiżviluppaw bl-aħjar mod fl-aktar żmien importanti ta' ħajjithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.